L-20 sena tal-ekirix, minn April fuq 1. Lit il leminija ta' Roberta Metzola kien diġa wasal għad-deċizjoni fl imkimma mal buro tal-Parlament Ewropew li t-presidi Metzola biex eċan tal malti mill tal kumitat tal-Parlament Ewropew fost oħrajn għabel Metzola. Batet itra lil l-Prim-ministru Roberta Bela biex titfa fuq problema li jitaħħa. Zvela dan il-kandidat la burist l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew klint għad Florest di Flores waqt il-program ekstra. dal juri kif segretarju ta' jew aħjar is segretarju ġenerali tal-Parlament Ewropew Alessandro Kjokketti bat itra fit 30 ta' bit teġissjoni l-esta li atmim il-leġislatura li għada trittibda tal-Parlament Ewropew il-Malti u l-Irlandis si jukunem eċessjoni fuq obliku ta' interpreti flaqat tal-Parlament Ewropew. Fat li juri kif mezzola laħadmet kontra l-lingua Maltija għan bat kwasi ċimaw nofswara deċiżjoni meħuda kitbet li l-Prim-ministru Roberta Bela biex titfa fuq ħoġorħat problema li ma solviċi. Lores zvela dan fil-programm meta kienet jiddibatti ma' kandidat nazjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. U fit li jatin ta' annar il-rezoluzzjoni mis segretarju ġenerali kienet diġa għaddit. Ġifiri għawnek tista tuħadat il-publika, il-Roberta Mezzola farfret mir responsabiltajt kolla taħħa u remit l sin Malti. Il-Segretarju ġenerali tal-Parlament Ewropew li ħatret mezzola ilhom iqumu mistoqsijiet kbar fuq wara li kellu laqat fil-Katar u kien nofs l-iskandlu Qatar Gate li seħ taħt għajnejn mezzola. Fil-fat krem kritika għalix mezzola tefatu bħala Segretarju ġenerali tal-Parlament li tmexxi u dan wara li allegazzjoni dwaru għamu meta kien ċif staff tagħha. Floku kienet tefet ir-raġel toħta ta' Metju Tabone iżda rtirat bax wara li kien kixifa ġurnal Taljan. Dwar il-kwistjoni tal-interpreti mill-Malti, Times kienet irrapportat li l-Parlament Ewropew li tmexxi mezzola saħaq li possibbli li jkun hemm interpreti għal Malti fil-qat tal-Parlament Ewropew anke jekk il-lingwa Maltija hija l uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. vdikjarazzjoni mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru rapportata mit-Times anke wara li mezzola kitbet li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru intqalli l-President tal-Parlament Ewropew m'għandix titfa' nuqqasijiet tagħha fuq il-Gvern wara li kitbet fuq il-kwistjoni tal-interpreti tal-Malti ġinutat kif mezzola so l-għalan kapaċi solvi kwistjonijiet li għaw taħta f'dan il-kas t-defendi il l-lingwa maltija. Il-gverni notaw koll il-kondizjonijiet kontratuali ta' u offruti mill-Parlament Ewropew li l-interpreti għal-Malti li staw ta' sfida biex jistabu interpreti. Fil-fat, is situazzjoni hija l-interpreti għal-Malti mux ma' jesistu xista' et ngaġġati pala freelance u mux u bizzejet xoll mill-Parlament Ewropew. Dawn il-fatti esponewom ukoll l laburisti għalik saġu saliba u Cyrus Angeler li kritikaw l-eċezzjoni kontra Malta li qablet Mahamed Solam.